Ir-reba' konvenzjoni tal-Maltin li jgħixu barra tnediet mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca wara qudiesa li kienet preżeduta mill-Isqof ta' Għawdex Mario Grech fil-Palazz Presidenzjali ta' San Antona. Il-President Colero Preca f'diskors emozjonali laqat lil dawn ir-rappreżentanti fejn uriet it-tama li din il-konvenzjoni se tkun opportunità oħra biex jerġgħu jistabbilixxu r-rabtiet li għandhom ma' Malta. Il-President Colero Preca uriet it-tama wkoll il-komunitajiet ta' Maltin li jgħixu barra għadhom qed jożu jitalmu l-lingwa Maltija, anke jekk huma dixxidenti. Qalet li l-Maltin jinsabu f'kull rokna tad-dinja u spjegat li dak li jaqqat lil poplu Malti huma l-kultura u l-valuri fosthom dak tal-fraternità. Il-President Colero Preca qalet li minkejja li dawn il-komunitajiet ta' Maltin li jgħixu barra qed jgħixu ferm il-bogħod minn Malta, xorta waħda għadhom membri tal-poplu Malti, filwaqt li qaltilhom biex jipparteċipaw ferm iżjed fil-ħajja tal-pajjiż. Spjegat li hija waqfet il-Fondazzjoni għal ġid tas-Soċjetà li għandha lan li twettaq riċerka li tkun rilevanti għaż-żmien tal-luma. Din il-fondazzjoni tippromovi l-paċi u l-għaqda fost il-poplu Malti mhux biss fil-pajjiż, iżda kull fejn jinsab. Fakret ukoll il-Community Chest Fund qassam 3 miljun u nofs euro fis-sena biex tingħata għajnuna lil Maltin li jsibu ruħhom f'diffikultajiet, speċjalment meta jaħkem il-mart kroniku. Il-President Colero Preca awgurat li dialogu lir-rappreżentanti tal-Maltin li jgħixu barra ser jagħmlu f'din il-konvenzjoni ikompli jkattar il-ġid tal-Maltin u l-Awċin u anke għall-familji tagħhom.